podcast mal-membri li nkunu qegħdin nagħmlu matul dan is-sajf. Jiena Leandro nirringrazzjakom tal-li qegħdin taraw u segwu dan il-podcast. Dan huwa it-12 podcast fejn jidħlu il-Juventus Club Vero Amore podcast, però l-ewwel podcast li nkunu qegħdin nagħmlu ma' Juventin membru magħna. Illum miegħi għandna lil Matthew Sherry, Matthew nirringrazzjak tal-li oġbok tilqa' l-istedina tiegħi. Nitolbok ovvjament tagħmel daqsxejn introduzzjoni fuq kien nifsek u mbagħad ħalli nkun nista' nibdew mistoqsijiet. L-għonet grazzi ħafna tal-istedina tiegħek ukoll. Min pjaċir ġifier nisem anki dan il-podcast. Jiena kif qed int Matthew Sherry, għamil żmien twil kont parti mill-kumitat ta' dan il-klabb, għamil 13 sena b'kollox b'karigi differenti, prinċipalment kont segretarju, però koprejt ukoll matul is-snin kelli anke l-karigi oħra li bdejt fihom insomma fuq dan il-kumitat. Sewwa, nitolbok li ngħidu daqsxejn ħalli jaqbel dana. Mela, ovvjament biex inkomplu fuq tema tal-introduzzjoni, nixtieq ngħid li ovvjament kemm ilek issegwi l-Juventus, ovvjament nassumi li jekk segwi mhux ħażin, ma kemm ilek issegwi u x'inhi l-isbaħ memorja forsi l-iktar memorja li ddiżappuntatek ukoll. Mela, ili nżomma l-Juventus minn meta kont tifel żgħir, kelli tziju kien supporter kbir tal-Juventus u għaddi li din in-namra biex niftehmu. L-ewwel staġun li vera niftakar tajjeb kien l-88-89. Jiġifieri dak kien minn hemm minn sempliċi ġifieri nisma' xi ħaġa x'voltant, hemmhekk speċi sirt biex ngħidlek dilettant proprju li tibda tifhem x'sew l-affarijiet u hekk. Bħala memorji sbieħ hemm ħafna, ġifieri il-snin li qattajt fil-kumitat kienu minnhom infushom ħafna sbieħ, għandi ħafna memorji sbieħ tagħhom. Hemm ovvjament memorji sbieħ marbutin anke mar-rebħiet tat-tim, ovvjament, ġifieri dik hawn session u hekk. Bħala memorji koroħ, ovvjament kull telfa, speċjalment ħafna finals ta' Champions League u li tlifna dawk xi ftit jew wisq huma negattivi. Però nħoss li ftit drabi kont delus daqs is-sena. Ġifieri l-istaġun li għadu kif spiċċa kien tant diżappuntanti minn taħt kull aspett. Ġifieri naħseb kien fallimentari mill-bidu sal-aħħar l-istaġun li għadda. U jekk toqgħod qis il-plejers li kellna fit-tim, issa ħalli d-difetti u n-nuqqasijiet li hemm, imma meta tqis il-livell tat-tim tagħna, il-livell anke tat-timijiet l-oħra, ġifieri aħna ma rridux ninsew li pereżempju jenna fil-Milan tilfu żewġ plejers importanti s-sajf li għadha tilfu Donnarumma l-Çalhanoğlu. L-Inter tilfu Lukaku u l-Hakimi, ġifieri ħadd ieħor id-dajf, aħna tlifna Ronaldo wkoll, imma at a certain point imbagħad ġew plejers oħra u suppost kellna għall-inqas biex nilagħbu futbol deċenti ħanejdu. Semmi Ronaldo inti biex nallaċċja l-mistoqsija li għandi tot ħafna mal-li attenti, kont se nitolbok jiena tagħtih rating minn 1 sa 10. Kemm ittih l-istaġun li għadu kien spiċċa u għalfejn? Minn 1 sa 10 l-istaġun li għadda naħseb intih puntaġġ vera baxx, jiġifieri 3 u 4. Ir-raġuni kif qed jiena naħseb mhix kwistjoni li terbaħ jew ma terbaħx jien naħseb dak li rajna fil-ground kien xi ħaġa ma kienx denja tal-Juventus. Jiġifieri ħalli ma terbaħx imma laqas tipprova. Aħna kellna players ma nafx Arter pereżempju, taraħ jilgħab taħseb li daqgħet ma laqwa futbol fajtu. Taraħ fil-ground tibda tgħid x'qed jagħmel jiġifieri. Players oħra jien naf bħal Alexandro u oħrajn, ir-rendiment tagħhom tant kien fjak li ma tistax tkun sodisfatt bi-staġun hekk. Nerġa' ngħid li lil mill-fatt li tirbaħ ma tirbaħx imma konna nistennew ħafna. Jkollok tiddiskrivih f'sentenza jew kelma waħda l-istaġun kif tiddiskrivih? Jiena dejjem iddeskrivejtu bħala xejn totali. Ġifieri mill-ewwel partita sal-aħħar waħda ma rajna xejn, tneħħi forsi l-partita l-ewwel waħda ma' Chelsea fejn hekk konna vera tajbin. Ma il-bqija ġifieri dejjem l-istess pattern, tim li jilgħab ħaf, it-tieni ħaf jisparixxi mill-ground, players ħadd m'għandu idea x'qed jagħmel fil-ground, ġifieri dawn affarijiet li kulħadd rom illum. Kulħadd ikkummenta, kulħadd xeber jikkummenta matul l-istaġun. U forsi ħanejdu hekk sa Jannar kien hemm nuqqasijiet għax ma kienx qed hemm Vlahovic, ma kienx qed hemm Zakaria. Min Jannar lem ma kienx hemm iktar ħalibi fil-filtama tiegħi. Ġifieri min Jannar lem kellna nippretendu qabża ta' kwalità anki fil-kwalità tal-logħba. Li ħadd ma rajniex.
Namillek żewġ mistoqsijiet supplementari fuq dan li kemm. L-ewwel waħda li meta rbaħna ma' Chelsea kienet waħda mill-aħjar partiti. Il-mistoqsija tiegħi waħda mill-aħjar partiti vera għax konna skurjajna l-gowl u għana fuq id-difiża fil-fatt niftakru li Chelsea assolutament ġifieri fuq il-Juventus il-ħin kollu. Taħseb li dik hija taħseb li dik hija il-mentalità li nilagħbu biha fl-Ewropa bħala Juventus u bħala Juventus innifsu dik l-mistoqsija. Mbagħad semmejt il-Vlahovic. Taħseb li kieku ma ġiex Vlahovic konna spiċċaw mal-ewwel erba'? Mela ħanibda mill-aħħar domanda għax naħseb li iktar forsi biex inwieġeb. Jiena naħseb li anke mingħajr Vlahovic konna nidħlu fil-Champions. Minn fejn kienu ġejjin il-gols imma metu? Le, sempliċi raġuni li jiena nemmen li aħna tħallna fil-Champions League għax naqsu l-Atalanta b'mod drastiku. Il-Ruma u l-Lazio ma kinux konsistenti, ġifieri jien naħseb li finalment dik kienet il-vera. Ġifieri taħseb li laqqas kien mertu tal-Juventus? Mertu huwa dejjem għax inti tiġirrabu huwa mertu tiegħek. Kont taħja minn ħadd ieħor se ħadd ieħor naqqas tor tiegħu mhux. Najlu kif inkunu konsistenti, minn mindu isnu kif aħna qadna jisna għamilna żmien għamilna f'milgħax konna xi ma nafx sejt eżatt kemm, ma għandna sensiela ta' partiti li ma konniex nitilfu ġifieri dik tallem ħafna u f'kampjonat hija importanti ħafna. Ġifieri, però Vlahovic ovvjament il-gols tiegħu kienu importanti wkoll ġew ma nistax nifhim il-mertu tiegħu ta' ma nerġa' ngħid, jiena komplessivament mill-mod kif kien jilgħab it-tim u hekk, apparti il-fatt li jiena fil-fema tiegħi is-sistema tal-lob tal-Allegri ma tiffavorixxix il-karatteristiċi ta' Vlahovic, ġifieri Vlahovic dejjem daru mal-lastana, dejjem maqtuħ mill-pija ta' sħabu, ġifieri daw problemi kbar. Rigward il-partita ta' Chelsea, ħanajdu kif inhi, aħna dis-sena ma stajniex nilagħbu b'mod differenti iktar minn dak. Ġifieri aħna konna nilagħbu kontra Champions tal-Ewropa dakinhar, aħna konna tim għadna mhux is-setiljat, ġifieri aħna l-uniku mod kif dakinhar stajna verament niġġildulhom kien l-affarijiet li tradizzjonalment dejjem għamilna, ġifieri niddefendu b'ċertu mod, eċċetera. Bad ma ta' eżempju, xumbat nieħdu l-logħba l-oħra ma' Chelsea fejn lajna erba'. Allegri. Dik aħna konna għażin żilna fil-ground, dik aħna konna diġà għaddejna. U mar jisu qiegħed holiday soltu problema ta' mentalità. Mela naqqat dik l-aħħar sentenza dik kemm ma mistoqsija kont nsaqsek issa. Mela Pirlo sewwa b'2 miljuni fis-sena ħa żewġ tazzi sewwa. Allegri b'9 fis-sena ovvjament ma ħa xejn. Din għalik hija ironija jew traġikummedja. Lilin mill-pagi tagħhom ngħidu hekk. Lilin minn kemm kien jaqalgħu jiġifieri Pirlo kien żball in the first place għax qatt missu ma kien qed jikkoċja Juventus. Dik kienet problema kbira, dik kienet riskju kbir li ħadu l-Juventus fuq coach qatt ma kien ikkoċja l-ħadd, kien għadu jispiċċa l-kors. Is-sena ta' qabel aħna taħt Sarri kellna problemi kbar fil-management tat-tim għax kien ġa jidher evidenti li l-players kienu qed jagħmlu li jridu taħt Sarri wkoll. Ġifieri Sarri at a certain point tilef kompletament il-kontroll tat-tim u l-players kienu qed jagħmlu li jridu. Fil-fatt jiena ngħid il-players repuħi dik mhux Sarri. Għax ngħidlek jiena nsi ngħid daqsxejn bil-kontra. Naħseb li Sarri kien bravissimu li rebaħ dak il-lig, ġifieri nofs tim kulħadd kontri. Ġifieri aħna jekk tiftakru il-partiti ta' wara l-Covid, wara l-ħafna tal-Covid, hemmhekk kienu qed juru l-plejers letteralment imorru tnejn minn fuq, żewġ gols minn fuq, f'daqqa waħda norbdu jiġibuna jiġri jirku. Jiena naħseb li bħalma tinti ta' jiġri li Sarri at that point kien tilef id-dressing room. U onestament għax il-futbol li weduna b'Sarri li kulħadd jaf Sarri għal li futbol qed nirreferi għalih is-Sarri bol dak il-futbol sabiħ, laqgħat ma rajnieh, jew kellek rajnieh toddu fuq subajk il-lob li rajnieh. Għalhekk qed ngħidlek jiena li naħseb li l-plejers fl-aħħar mill-aħħar jiena krajta di personalità, jiena rajta li l-players at that point labu kif jafu huma, sabu l-goals bil-mod kif jafu huma, għax literalment dak il-futbol li Sarri huwa magħruf għalih ma rajniex. U għalhekk ngħidlek wasalna laqas il-players bil-karatteristiċi li dik ukoll, imma mbagħad ovvjament tidħol Aħna ma rridux ninsew li Sarri ġi wara xahar u ftit iktar minn xahar li l-Juventus kienet jistennew il-ħadd ieħor. Issa min kien dal-ħadd ieħor stessa ma nafux, però wis probabbli kien vera Guardiola x'kif għaddiet il-ġurnata ta' meta seta' ju jinħall mill-kontratt minn Manchester City. U mbagħad wara xirma wara ħabruh il Sarri, ġifieri fil-verità Sarri qatt ma kien l-ewwel għażla tal-Juventus
ġi u qatt ma kien biex ngħidu hekk sapportjat internament. Ġifieri anke meta l-plejers bdew iduru kontrih u kien evidenti li l-plejers iduru kontrih. Naħseb li ħadd mid-diriġenza ma beżbes nej il-plejers u għadha misma dak qed imexxi u timxu miegħu. Jista' jkun jekk Barra minn hekk il-Juventus aħna ma rridux ninsew ukoll li waqt il-Covid il-Juventus kienu bagħtu l-Chiellini jinnegozja mal-plejers il-kontratti ġdidi, ġifieri biex jieħdu discount minn fuq il-paga, ġifieri jċedu parti mill-paga tagħhom għal favur il-klabb, ġifieri hemmhekk tefgħu ħafna power fidej il-plejers li kien żball minn lat amministrattiv u għax ovvjament ma temm aħna ħadd jispiċċaw il-plejers jirkbu u meta reġa' ġie lura Allegri, sejna ma għalkemm jiena Allegri huwa coach li qatt ma ġobni onestament, ġifieri m'iniex xi wieħed xi fan kbir ta' Allegri, però jiena meta ġie lura wara Pirlo jiena qed tal-inqas jaf l-ambjent b'xi mod jerġa' jaqgħad kollox imma anke għalih is-sitwazzjoni tant ħarbet mill-idej li laqasu mhu kapaċi u tantu hekk li issa qed jgħidu li ħanibdlu nofsin pratikament. Ħarbet mill-idej f'liema sens, f'sens li s-sitwazzjoni kif kienet ħarbet mill-idej f'liema sens qed tgħidha. Ġifieri fil-plejers li jibqgħu jagħmlu li jridu. Anke fil-ground jiġifieri ma konna narawhom għalkemm ħanejdu kif inhi l-coach suppost jagħtik l-indikazzjoni timxi u hekk, però mbagħad il-plejer ħafna drabi fil-ground mhux dejjem jagħmel eżattament li jgħidu l-coach. Dik il-bravura ta' plejer faħam mill-aħħar jaqra l-logħba u jkun kapaċi jagħmel dak il-ħin. Però ovvjament il-tattika teknika globali ovvjament tkun minn ħadd. Konna naraw anke ħafna drabi waqt il-partiti Allegri kien jidher li wiċċu ta' bniedem li m'għandux kontroll tas-sitwazzjoni. Ħafna drabi jidher fiha di. Jista' jkun m'għandux kontroll tas-sitwazzjoni wkoll ta' coach at that point fl-istaġun li għadda bla idejat kif ħajsta jibda jisblokka riżultat. Jiva problema kbira tiegħu ta' Allegri u Allegri ngħidu kif inhi huwa coach marbut ma' idea antika llum, jiġifieri futbol li llum fl-Ewropa ftit jilagħbuh u ma jilagħbuhx it-top clubs, jiġifieri l-clubs li jirbħu fl-Ewropa f'daw l-aħħar 20 sena ħadd jilagħab Allegri u jiġifieri aħna rridu nħarsu anki lejn x'qed jagħmel ħaddieħor. Allegri għandu difett kbir li huwa llum huwa skjaf pratikament tal-idea tiegħu. Ġifieri qas huwa umli biżżejjed biex jgħid isma' dil-ħaġa ġa fallit 3 snin ilu. Kien tneħħa minn coach tal-Juventus, kien tneħħa anki minħabba ċerta idejat li kellu fil-ground, ġifieri, u għalhekk ġibna l-Sarri jew min kellu jiġi minn flok Sarri, ġifieri għax ridna tibdila totali. Mbagħad ġie Pirlo li fl-idea naħseb tad-diriġenza seta' jġib ċerta idea ġodda, ma Pirlo kien dajjef wisq għal dik is-sitwazzjoni. Mbagħad reġa' ġie Allegri u jiena kif għadlek ma kontx daqshekk kontra fil-bidu, ma meta rajt l-ewwel konferenza u beda mill-ewwel jitsika lil Bonucci u jibqa' jsostni tal-Portomusa u dar ħafna affarijiet. Hemmhekk der li wara sentej kien għadu mwaħħal fejn kien u f'dej sena qatt fl-ebda partita ma prova jibdel sistema jew jipprova jagħmel xi ħaġa ġdida. Ħaġa li qabel fis-snin ta' qabel kien jipprova jagħmel, jiġifieri aħna is-sena ta' Cardiff aħna at a certain point sal-liet ma konniex qegħdin tajjeb ħafna. U mbagħad iddeċida li jibdel 4-2-3-1 u daret ir-rota. U jiena naħseb il-4-2-3-1 hija l-sitwazzjoni il-formazzjoni perfetta għat-tim tal-Juventus li għandhom jgħidu li kellhom is-sena li għaddiet. Imma ftit li xejn għajnija u meta għajnija ma nafx għabiex min niftakar eżempju mal-Inter li era għajnija b'jalab jekk nistej jeżbal. Jekk nistej jeżbal waħda mal-Inter waħda minnhom laqgħa bil-4-2-3-1. Konna fuqha mill-logħba sħiħa. Jekk niftakar sew ġifieri. Jista' jkun però aħna insomma aħna daw ma numri wkoll ta' ġifieri fil-verità. Fil-ground, mbagħad kif qed ngħidu l-plejers jagħmlu differenza, anke fit-temp u l-ħażin, ġifieri anke l-iżbalji jorjentaw partita, ġifieri aħna mal-Inter tlifna pereżempju minħabba dak l-iżbal tal-Aleksandru partiti, ġifieri tlifna tazza u ġifieri li jaf forsi dak il-żmien għalkemm hija tazza żgħira fil-verità, ma jaf kienet tagħti boost morali importanti li t-tim huwa tagħti għalihom ukoll moralment. Nispiċċaw dan din il-parentesi bil-mistoqsija li għamiltlek allura. Pirlo binqas esperjenza, paga binqas imħallsa ovvjament minn Allegri. Ironija lik li rebaħ żewġ tazzi
Jew għalla bħamet ngħidlek traġikomedja allura. Jiena naħseb li mill-ġifieri ngħidu darba Coppa Italia u Super Cup. Ġifieri ma rebaħx it-tazzi l-importanti. Però tazzi met. Ma tazzi, ma mhumiex it-tazzi l-importanti li nġib għalihom. Ġifieri jiena naħseb li coach tal-Juventus qatt ma jinġib biex jirbaħ Super Cup jew Coppa Italia. Din hija idea li daħħalna aħna fl-aħħar sentej għax tant rajna t-tim batut li b'daqqa waħda dak tazzi saru, però meta kienu jibqgħu l-Inter, meta kienu jibqgħu l-Inter kun nagħmlu magħhom, Le, minn daqshekk vera fimni. Però naħseb coach tal-Juventus jinġib jien biex jirbaħ it-tazzi. Iva, u għandu mertu wkoll rebaħ iż-żewġ tazzi, dak ġifieri mhux Però ovvjament naħseb li kollox ma kollox l-istaġun ta' Pirlo kien diżappuntanti wkoll. U tal-Allegri kien disappuntanti wkoll iktar, għax ovvjament nagħtu qasdak iż-żewġ tazzi minuri ma waslu ġifieri. Imma iktar minn hekk, iktar mit-tazzi naħseb għal wirijiet il-fqar immens li rajna dis-sena ġifieri il-vera falliment tal-Allegri mhux għax ma rebaħx il-Coppa Italia u għax ma rebaħx il-Super Cup, huwa għal dak li rajna jew ma rajniex aħjar fil-ground. Ġifieri il-falliment minn taħt kull aspettu, ġifieri, meta inti jarmawlek fi Jannar dawn nefqulu 100 miljun fil-verità. Issa ħalli l-mbagħad kien hemm l-injuries orajt, imma anke ħadd ieħor kellu l-injuries, il-Milan kellhom sensiela twila ta' injuries, kellhom players importanti bħal Kier. Sena barra pratikament, Ibrahimovic ukoll kważi dejjem barra, sofra ħafna injuries, Majdan ukoll, ma nafx kemm il-xahar għamel u aħna ma rajna xejn, ġifieri. Issa ħallik li għandu paga iktar minn Pirlo, ma paga iktar minn Pirlo hija ġustifikata anke minn x'għamel fil-passat ukoll. Ħalli li huma tiegħi eżaġerata. Mistoqsija tiegħi, ġifieri tqabbel. Aħna nafu wkoll li għax rebaħ fil-passat ma jfissirx li ħerba jista' wkoll. U jafu wkoll li Juventus taħdem il-paga ovvjament għax jafu li kellhom il-kompetizzjoni minn klabs oħra. Għakemm hu jgħid ovvjament li dejjem li Juventus kienu l-ewwel priorità ma. Jiena naħseb ukoll li ma tantx kellhom il-fejn jaslu wkoll. Ġifieri il-coaches it-tajbin jiswew wisq għalina. Femmi għandu 9 miljuni. Ġifieri iżid tlieta oħra naħseb. Ma qis ukoll inti jekk ħaġġib il-klopp mistoqgħod tgħidlu isma' ħanġiblek il-dak jien u tiddeċidi inti klopp ikun irid jiddeċidi u l-plejs li jġib. Guardiola wkoll ikollu budget enormi daw coaches li mdorrijin jaħdmu u ekku. Bank check. Eżatt, aħna maħniex aħna rridu coach ta' esperjenza kif x'ismu naħseb beżgħu imorru għal coach bħal Inzaghi jew bħal Gasperini li għalkemm kienu marru fis-snin ta' qabel, ma ovvjament ma kellhomx esperjenza f'tim kbir. Jiġifieri naħseb beżgħu jagħmlu dik il-qabża anke minħabba l-esperjenza ta' Pirlo. Għabat mit-tajbin mill-li jiftaħ ngħidu x'kien jibda. Forsi Ancelotti magħna għandu esperjenza negattiva u ma jiġix u naħseb qas aħna ma lestin ġiblu. Nagħlqu din il-parentesi. Naqblu xi suġġett issa, nitkellmu fuq il-prezzijiet tal-biljetti. Dawn il-prezzijiet li ovvjament splodew fl-aħħar snin u rajnija mal-wassa ta' Ronaldo. Taħseb li ġustifikata kellha diligenza tolli l-prezzijiet dan il-mod? Irridu nifhmu li l-futbol tal-lum tant huwa mimli djun il-klabs mimli jiġifieri b'xi mod iridu jkampaw, l-uniku mod li jippruvaw jkampaw huma li ħanużar kelma kera ma jaħdmu lis-supporters. Li huma l-uniċi klijenti li għandhom fil-verità. Issa jekk tara mhux fl-Italja biss, anki jekk tara prezzijiet fl-Ingilterra, fil-Ġermanja, f'kampjonati oħrajn kollu ġifieri aħna li qed naraw kera għax ovvjament qed tmiss direttament lilna u qed naraw li kull sena ikun hemm ħabsa sostanzjali fil-prezz. Però jekk aħna rridu tim li jikkompeti f'ċerti livelli anki finanzjarji ma' ħaddieħor għax ovvjament inti biex tikkompeti trid il-players u l-players li trid il-flus għalihom ġifieri. Issa aħna nafu saru ħafna shareholders tafaw ħafna flus fil-Juventus fl-aħħar snin ukoll. Ġifieri bil-ground xi mod jew ieħor il-dħul telaf ftit ukoll, imma iż-żieda li kien hemm kbira anke fin-nefqa tal-klabb kienet enormi wkoll. Ġifieri il-ftit li kbirna midħul ittiek għamel ħafna. Ovvjament kien hemm il-pandemija. Il-pandemija, il-klabbs ħafna ġew mejjuna mill-Gvern Taljan pereżempju. Sa ftit xurilu l-Granzi għadhom mal-orin, nisewa li ħana ġifieri, ma nara kemm il-miljun tilfu,
U ħanajdu kif inhi. Nerġa' ngħid meta tqabbel il-prezzijiet tal-Italja ma ta' pajjiżi oħra. Għax aħna bħalissa online hekk ħafna tiqablu pereżempju il-prezzijiet tagħna ma tal-Inter u ma tal-Milan. Ma rridu nifhmu l-ground tagħna u ħafna iktar eżatt. Ġifieri nofs tagħhom. U dawk jaqsmu, ġifieri spejjeż maqsumin. Eżatt. Apparti li mbagħad huma mhux tagħhom allura anke ċerta dħul ma jkunx hemm il-ground. Aħna ġifieri. Ma ħanajdu kif inhi, rridu naċċettaw ukoll din ir-realtà u fil-verità anke minn ma jmux il-ground, il-subscriptions tat-television u hekk kollox qed jola, ġifieri dik id-dinja tal-lum. Mhux il-futbol biss mod ġenerali f'kull qasam tas-soċjetà kollox qed jola. So is. Naf Matthew li ovvjament inti semmejt qabel ukoll li kont parti mill-kumitat hawnhekk, u nixtieq naqbad punt miegħek. Il-membri forsi ma jarawix, ma jafux ma xi ħabba twittu l-kumitat meta jiġi biex jikkomunika ma' Turin. Sewa. Huwa segret magħruf li s-soċjetà Juventina ftit li xejn għandha rispett lejn il-klabs lokali ġifieri. Għaliex taħseb li dan il-każ u qed ikollu ramifikazzjonijiet dan il-fatt din in-nuqqas ta' każ qegħdin jagħtu problemi kbira? Jiena kif għandek 13-il sena fil-kumitat, jiġifieri il-problema faċċejta ma nafx kemm il-darba. Aħna jiena naħseb il-Juventus huwa klabb partikolari ħafna, mhuwiex il-klabb ta' belt, huwa klabb ta' pajjiż, huwa klabb jiġifieri għandu supporters li huma mifruxin iktar barra mill-belt. Jiġifieri ħaddimijiet oħra normalment il-fan base tiegħu il-parti sustanzjali tkun fih dan il-belt. Aħna Juventus għalihom kulħadd ġej minn barra, ġifieri jiġi minn Malta, jiġi minn Spallija, jiġi minn Ġermanja, minn Ċina, għalihom kulħadd ġej minn barra għalihom. Ġifieri dik problema naħseb ta' perception dejjem kellhom il-Juventus. Qatt ma fehmu naħseb anke r-realtajiet differenti ta' min jiġi minn barra. Ġifieri vera, min jiġi biex isegwi l-logħob? Biex isegwi l-logħob, eżatt, ġifieri xifet ngħidu għalihom kulħadd jgħidu l-kulħadd fuq l-istess livell, ma fil-verità hemm realtajiet differenti u xekk, jiġifieri minn naf min jitla minn Sqallija kemm kważi l-istess distanza ta' Malta, ma minn Sqallija għandek internal flights, trains, aħna storja kompletament differenti. U apparti minn hekk anke l-ekonomija ta' pajjiżna hija differenti, pereżempju minn tal-Ġermanja jew hekk, jiġifieri x'ismu. Problema oħra li dejjem rajt jien u dik kienet dejjem feeling li dejjem kelli sa mill-ewwel ġurnata u għadha sal-lum jiġifieri li fih dan is-soċjetà aħna hemm ħafna nies li ġejjin mill-ambjent Fiat jew xi mod huma kollegati mal-ambjent Fiat li ħafna darbi ma jkunux neċessarjament Juventini. U li qegħdin hemmhekk biex imexxu l-klabb u ħafna drabi li lilna supporters jarawna bħala klijenti u mhux bħala supporters. Mentri klabb oħra is-supporters tagħhom jarawhom bħala supporters qabel xejn u tħallih jużawhom bħala klijenti tagħhom. Imma aħna essenzjalment għalihom aħna klijenti, jiġifieri. Mhux qed ikunu konsekwenzi ta' dawn ta' din l-attitudni allura fl-opinjoni tiegħek? Konsegwenzi fimni diffiċli tqisha ħanejtek. Studju iktar. Eżempju jiena nara nuqqas ta' tendenza. Qabel u nista' nagħtu punt ieħor hawnhekk żgħir. Qabel fi żmien Allegri l-ewwel darba, fi żmien Conte u hekk, meta nbena l-istadium il-ġdid, konna nara kważi mimli. Kważi dejjem full house. Dak iż-żmien konna qed nirkwoda. Imma ismani, fl-aħħar eżempju, l-aħħar sena ta' sar l-aħħar baħna l-lik sentejn ilu. Sewwa, la tendenza kien diġà naħseb ħafna hemmhekk, u kienet ilha sejra lura. Jista' jkun waħda mill-raġunijiet ma kien hemm il-problemi li mal-ultras ukoll xekli fil-femma tiegħi ġustament Juventus kellhom point, ġifieri kellhom jifqulhom l-ultras ħadmu ħafna kontrihom, ovvjament għalhekk ukoll naraw anke partijiet mill-ground sostanzjali li jkun kważi vojta. Però ħanejdu kif inhi jiena naħseb li mal-tim jerġa' jibda jirbaħ u jew mhux neċessarjament jirbaħ, mal-tim jerġa' jibda jagħtina ċerta sodisfazzjonijiet. Naħseb in-nies terġa' tibda tersaq iktar lejn il-ground. Ma naħsibx li hija kwistjoni marbuta ma' prezzijiet u lanqas ma' atteġġament tal-Juventus lejn is-supporters. Naħseb hija għal dak li qegħdin naraw fil-ground. Jiġifieri aħna rridu naħseb irridu naċċettaw il-fatt li aħna mill-aħħar sena ta' Allegri, is-sena ta' Sarri, is-sena ta' Pirlo u r-ritorn tal-ewwel sena ta' Allegri, aħna f'dawn l-4 snin kważi qatt ma ħadna gost.
Ħalli l-irbaħna xi ħaġa bħal lik ma Sarri u lik ma Allegri u hekk, però fil-verità ma tantx ħadmu gostu. Fis-sens ta' prestazzjonijiet. Wirjiet, eżatt, ġifieri players li daqqa jmorru lejn vaganza, players li suppost qegħdin jilagħbu ta' parsejjen huma tagħhom jiskijaw, players ta' parsi dejjem imweġġajn. Ġifieri din hija problema kbira, ta' ġifieri jien naħseb li d-diriġenza waħda mill-affarijiet barreda tagħmel hija proprju qiegħda naħseb tiġġieled dawn l-atteġġamenti. Jien naħseb Dybala waħda mir-raġunijiet għalfejn ma ġiex inġeddet il-kuntratt tiegħu hija proprju għal kif kien iġib ruħu barra mill-dan. Li mhux ħanajt li ma kienx professjonali, ma naħsibx li tal-100% tiegħu għal-Juventus, pereżempju, għax ċerta players ġieli jkunu muġġojin jilagħbulek ukoll xorta. Ma konzjonali, għummat kien hemm ħafna il-fatt tal-inġeris fejn jidħol Dybala. Jiena kif nara jien ma fatti ifimni. Qabel qabditu l-Covid, għax nafu ovvjament dokumentata tajba ħafna li Dybala kellu Covid u dan biha. Wara Covid qisu, ma xiex nisal kelma, ma qisu nsteħħet dan il-plejer. Ħlif naħseb jiena li kellu għandi feeling li kellu long term Covid. Għax kif beda jiddeskrivi anke wara ħax negattiv xorta kien hemm dawk qisu l-illness issues li kellu. Ħafna injuries ma nafx, ma jista' għal-fatt li ħafna drabi Dybala kienu klinikament ma kienu jsibu xejn. Fil-fatt li kien ikollu jiena kont dejjem nifaq nitħaq meta naqra għax dejjem kien ikollu muscle fatigue. Fatigue, I mean. U bat il-biċċa jgħid imbagħad taraħ pereżempju xi parti l-emulaw, taraħ jikkumedja fuq Instagram. Allora inti bħala supporter tibda tgħid isma' dan fil-gram ma qed jinżel qatt. Moħħu fil-parti su hekk. Naħseb għalhekk anke ħafna supporters daħlu kontra Dybala xi ftit jew wisq. Kien għandu maħbub ħafna xorta waħda jiġifieri. Ejja għadu maħbub u naħseb xi ftit jew wisq. Weġġa kbira. Oslu ftit naħseb ma sal l-imħabba. Ma Dybala ma rridux ninsew ukoll ċita 21 sena u kemm kellu rajni jikber kważi minn tifel rajni ħisiru u naħseb f'moħħ ħafna minna Dybala kellu jkun il-plejer bħal Del Piero li jibqaħajtu kollha magħna naħseb. U dik kienet l-antiqo hekk għalu kien. Ma mbagħad meta tara daw x'ġara f'daw is-sentejn ma jistax ikun tal-għajnejk naħseb naħseb ittieħdet id-deċiżjoni sfortunatament ma jtax nerġa' ngħid plejer maħbub. Mela, nagħlqu dik il-parta diskussjoni hemmhekk, Matthew, issa nixtieq li nagħtu bidu għal sezzjoni ġdida tal-podcast ħatkun jisimha 5 mistoqsijiet iva jew le. Din il-sezzjoni għandna 5 mistoqsijiet osra u inti tista' tgħidli biss iva jew le fejn tkollha tiegħek. Sewwa? Mela, nibdew l-ewwel waħda. Kellu jitlaq Dybala? Iva. Taqbel ma' ritorn ta' Pogba? Iva. Nieħdu tazza fl-istaġun li jmiss? Le. Se naraw l-aħjar ta' Vlahovic is-sena d-dieħla? Le. Temel li Allegri kapaċi rebbaħna Champions League? Le. Nix naqdu tentu fit minnhom dawn, għax tajtni tweġibiet interessanti ħafna. Nieħdu tazza fl-istaġun li jmiss li le, għaliex taħseb hekk? Xina naħseb li l-onet Allegri ħajbqa' problema naħseb għal ġifieri bil-mentalità tiegħu. Nara diffiċli immens li ħajbdel il-mentalità l-istil tal-lob tiegħu ġifieri ħatibqa' problema kbira. It-tieni net qed ngħidu li ħanbidlu ħafna players. Dan huwa staġun stramp ħafna. Aħna ħanibdew Awwissu ħajkun diġà 4 partiti. Għandek sa Ottubru pratikament, mbagħad nifqu xarejn, mbagħad nkomplu wara. Ġifieri dan huwa kampjonat fejn xi ftit jew wisq għandek għandek il-players l-iktar stabbiliti li ħajkun il-World Cup. Wis probabbli qabel il-World Cup ħajqogħdu ftit lura. Għandek ir-riskju għax ma jkunx ridu jitilfu l-World Cup, speċjalment jekk pereżempju nieħdu Di Maria kif qed jgħidu dan hija l-aħħar World Cup tiegħu. Ġifieri ma jistax dan naħseb jofford, sejna favur tal-liġi Di Maria da ġifieri by all means. Però ġifieri x'ismu, ma naħseb li nirputazza wkoll hawnhekk għandna ta' senqas is-sena. Mhux hekk? Ġifieri dik qed ninsewha. Jien naħseb li jekk iridu nkunu onesti l-Inter qegħdin ħarira iktar aħjar minna bħala team, kemm anke bħala players u anke fil-ground jiġifieri l-Inter Liverpool ukoll fl-istess biex ninsewha. Saħalli l-huma kemm partiti oħra fejn l-Inter iddew tamma x'ismu. Naħseb il-Milan hemm ħajkunu għadhom minkejja kollox, minkejja li jiena għall-Milan ma narax li għandhom xi tim kbir.
U għandek timijiet oħra bħal Napoli u Roma, per eżempju, li issa huma stabiliti. Mentri aħna għadna qegħdin nerġgħu nibnu. Għal sena oħra aħna qegħdin nerġgħu nibdew from zero pratikament. U ma nafx kemm ħajkun faċli anke għal Allegri bi players stabiliti li xorta jekk għandek ma nafx 6-7 players ġodda fit-tim taqqat minn ġdid mill-ewwel. U mistoqsija oħra li saqsejtek se naraw l-aħjar Vlahovic is-sena d-dielet li le. Semmejt il-Di Maria inti, semmejt il-Pogba ukoll f'dawn li huma żewġ players kreattivi li jipprovdu. U jisimgħu iktar players li kapaċi jkunu fuq l-attak ġifi kapaċi jikkreaw. Għaliex taħseb li xorta mhux ħanaraw l-aħjar ta' Vlahovic? Vlahovic ħajjilab xorta daru lejn l-asta, xorta ħajkun minbiet minn sħabu u hekk ma tisfruttax il-ħajja. Ma taħsibx li Allegri jara dawn il-players hemm dawri ma' Vlahovic jgħid? Aħna l-unika jiena naħseb għalhekk favur ħafna ta' Di Maria. Għax Di Maria huwa player tipo Tevez li da mhux se jqogħdlok għalli jgħidlu l-coach. Ħajjinsel fil-ground jagħmel leader u fil-verità. Issa aħna l-ewwel qabel tkellimna fuq players li jagħmlu li jridu fil-ground, imma altru jagħmel lilek Bernardeschi, u altru jagħmel lilek Di Maria, ġifieri. Naħseb hemm intelligenza f'Di Maria bħalma kien f'Tevez li hija kbira ħafna, ġifieri. U naħseb li l-unika ħaġa li verament tista' jekk Di Maria verament jiġi b'entużjażmu moħħu hemm li jagħmel vera tajjeb, naħseb li jista' jagħmel differenza kbira. Però once again ma narax li huwa l-partner ideali għal Vlahovic, ġifieri naħseb li Vlahovic fil-verità l-partner vera ideali tiegħu huwa Morates, qabel ħafna tajjeb. U hija ħasra kbira jekk nitilfu l-Vlahovic, u nitilfu l-Morates. Issa jekk ikollna ħanajdu hekk fit-tim il-Morata u l-Di Maria, jaf tkun storja kompletament. Ħekun hemm Chiesa wkoll, Ma semmejna xi llum. Chiesa imma tittar meta jidħol, tittar kif ikun, naħseb qabel peress li l-World Cup huma qegħdin jgħidu li Chiesa x'aktarx Settembru, Ottubru, imma nafu aħna magħna players idhom iktar ma jidħlu, ġifieri wisq jidħol wara l-World Cup f'Jannar u għandu dejjem dik is-sena sakemm jissettilja fiżikament sew. Sew wisq. Niġu għal konklużjoni Matthew ħadd gost ħafna nitkellem miegħek, missejn ħafna diversi punti u għajjem diversi punti interessanti inti wkoll. Kienet interessanti li naraw daqsxejn ovvjament inti kif taħseb u naħseb anke għall-membri u dawk il-eventi qegħdin iseguna. Ma nafx hekk hemm xi ħaġa li ma tkellimniex fuqha forsi nixtieq tagħmel parentesi żgħira fuqha. Għalhekk nerġa' nirringrazzjak tal-opportunità anke jien ħadd gost f'din il-taħdita ta' bejnietna. Ovvjament jiena f'ċerta affarijiet nispera li sejjer ħażin, jiġifieri meta tkun tazza nispera li sejjer ħażin, jiġifieri. Jiena li nixtieq punt żgħir li nħoss li għandi nagħmel. Aħna kif taf kif kulħadd jaf aħna fuq Facebook tal-klabb u hekk spiss niddiskutu tal-ħafna idejat. Naħseb li ħafna drabi id-diskussjonijiet jħarbu ftit, fis-sens li flok niddiskutu l-idejat ħafna drabi nispiċċaw anki attakki personali u affarijiet. U nispera li matul dis-sena ikunx ikun l-andament tat-tim, niddiskutu b'daqsxejn iktar maturità biex naħseb dak li jxirqilna aħna bħala klabb, anki bħala nies, jiġifieri, u anki bħala supporters juventini, jiġifieri dak li aħna kien idejjaqna f'ħadd ieħor ma jistax issa f'daqqa waħda nibdew nagħmluh aħna jiġifieri x'ismu. U nispera wkoll li din il-firda li hawn bejnietna, bejn minnu favur Allegri u minnu kontra Allegri, imma b'mod ossessiv ta' jiġifieri għax kulħadd għandu dritt tal-opinjoni tiegħu, imma minnu all out favur Allegri, all out kontra Allegri, b'xi mod din naħseb irridu naqbżuha għax inkella Allegri spiċċa jsir personaġġ diviżiv u ma jkunx taġid laqas għalih, naħseb ovvjament jiena nemmen li kull min jilbes l-arma Juventina fl-aħħar mill-aħħar. U x-coach, u x-player, u x-dirigent ħaqqu r-rispett, ovvjament opinjoni li irridu kun hemm u hemm differenti, ma ovvjament ir-rispett dejjem irridu kun hemm anke bejnietna xekk. Grazzi ħafna Matthew, nerġa' ringrazzjak u nirringrazzjak wkoll minn hawnhekk fisem il-membru fisem il-kumitat tax-xogħol li tagħmel għall-website ukoll naf li tistinkamra fuq il-website ukoll. Grazzi ħafna talli aċċettajt l-istedina. Aħna nieqfu hawnhekk għall-ewwel podcast mal-membri, segwu l-podcast li jmiss. Jiena Leandro, grazzi tal-li segwejtuna. Ciao ciao.